kelli xikle snin konna qod nara l-film sesfin niprofa namel bħalhom biex konna mhux ħażin u meta kbirt ftit ieħor bdejt nitlab l-moħħbi fuq il-bejt niprofa l-pirwetti u kien hemm li ddeċidejt li ħaġa waħda tagħtini pjaċir u meta nikber nafx irrid insir ballerina ballerina delicata issa pupa figurina fuq il-pono tal-sarbun titlawi f'attur ittur ballerina ballerina bil-kuruna tleq f'rasa bħal-reġina fuq il-pono tal-sarbun titlawi f'attur ittur U noħlom li xi darba mmur x'imkien fejn għall-mus fin kuljum u naf jekk noqgħod brava il-mama tibatni żgur u x'ma u naf li jiswa ħafna flus għalhekk qed nitfa' fil-karus kull ewro li niddobba lesta ndeħħel qatt-tus għax ħaġa waħda tagħtini pjaċir u meta nikber nafx irrid insir ballerina ballerina delicata issa pupa figurina fuq il-pono tal-sarbun titlawi f'attur ballerina ballerina bil-kuruna tleq f'rasa bħal-reġina fuq il-pono tal-sarbun titlawi f'attur xi darba l-ħolma tiegħi qatt isseħħ sa dan it-tant għandi qatt juża l-beħ